Mela, aħna mill-bidunet konna dejjem qegħdin naħdmu mal-awtoritajiet tal-edukazzjoni, fosthom anka li aħna naraw x'inhi s-sitwazzjoni u naraw kif aħna nistgħu nimitigaw dak li tkun tista' qed tara l-impatt ta' dawk il-każijiet li jkun hemm fil-komunità. Jekk tħares x'ġara sa issa meta kellna numru ta' każijiet għaddejjin fil-komunità, rajna li mezzi li ttieħdu fl-iskejjel kif ukoll kooperazzjoni minn ħafna persuni fosthom l-istaff tal-iskejjel kif ukoll ħafna l-ġenituri li wkoll ħadu ħsieb, aħna rajna li aħna konna fost ħafna minn dawk il-pajjiżi ewlenin fejn ma kellniex għalfejn propju nagħlqu l-iskejjel. U propju dan kollu aħna rridu nkomplu nsaħħuh għaliex nafu kemm huwa importanti bħala priorità is-saħħa ta' kulħadd, imma anke wkoll kemm hija priorità l-edukazzjoni. U allura anka matul dawn iż-żminijiet aħna konna qegħdin naraw x'seta' kien qed jiġri propju anka dak in-numru ta' każijiet li issa qegħdin naraw li qed jiżdiedu u bqajna f'kuntatt kontinwu mal-Ministeru tal-Edukazzjoni ta' x'miżuri għandhom jittieħdu fl-iskejjel. Waħda mill-iktar affarijiet importanti hija l-appell tagħna lill-ġenituri. Jekk ikun hemm dawk it-tfal li bħalissa qegħdin iħossu xi sintomi jew inkella f'dawn il-ġranet ħajżviluppaw is-sintomi, importanti ħafna li dawn ma jmorrux l-iskola u jċemplu wkoll il-111 għaliex aħna hemmhekk nkunu nistgħu niggwidawkom ta' fejn ikun hemm bżonn proprju anke jsir it-test. L-appell ukoll imur għal dawk l-istaff kollha li jaħdmu fl-iskejjel bħalma kien dejjem l-appell tagħna li għandu jsir anke fuq kwalinkwa post tax-xogħol fejn nies li jkunu ma jifilħux m'għandhomx imorru x-xogħol tagħhom.